Hawnhekk propju fejn seħ l-inċident u n-nies anke qegħdin jingħataw istruzzjonijiet sabiex joħorġu mill-inħawi sabiex jingħataw spazju sabiex il-forzi tal-emerġenza jkunu jistgħu jaħdmu. Fil-fatt qegħdin taraw anke l-ajruplan u l-helikopters fil-fatt li qegħdin jieħdu n-nies anke l-isptar ovvjament b'immedjatezza wara dan l-inċident ikraħ fejn karozza tilfet il-kontroll u baqgħet dieħla għal fuq in-nies. Bħalissa n-nies ħerġin minn hawnhekk miż-żona u qegħdin jingħataw istruzzjonijiet mis-soldati sabiex joħorġu miż-żona ħalli jkun hemm spazju biżżejjed biex issir anke din l-operazzjoni ta' salvataġġ u n-nies midruba jingħataw l-ewwel għajnuna. Jekk inkomplu mixin anke naraw ukoll ċertu reazzjonijiet fuq l-ġruħ tan-nies wara dan l-inċident ikraħ fil-fatt u anke qegħdin naraw soldati u membri uffiċjali tas-sigurtà jippruvaw iżommu l-kontroll. Hawnhekk fejn kien hawn il-karozzi u n-nies qegħdin joħorġu, però aktar l-hemmhekk forsi hemmhekk fejn l-ambulanzi fil-fatt kien il-post fejn seħ l-inċident. Ammont sostanzjali ta' ambulanzi hekk kif kienu ħafna n-nies li ndarbu f'dan l-inċident.